Paolo Borcio Olivier il-menta ma' News li sejjaħ bħala ex-segretarju ġenerali nazzjonalista flok avukat wara l-fetaħ protest ġudizzjarju kontra l-Prim Ministru Robert Abela, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri u l-Brigadir tal-Forzi Armati ta' Malta Jeffrey Kurmi dwar l-immigrazzjoni. Paolo Borcio Olivier bat jarifika lil One News u rrifjuta li nsejħulu wkoll bħala esponent tar-Repubblika. Fil-kjarifika li bat għeddet lil din il-Kamra tal-Aħbarijiet passi legali. L-erba l-ex-segretarju ġenerali nazzjonalista Paul Borcio Olivier, esponent ewlieni mill-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil u esponent tal-Għaqda Repubblika fil-professjoni tiegħu ta' avukat, fetaħ protest ġudizzjarju l-qorti kontra l-Prim Ministru, il-Ministru għall-Intern u l-Brigadir li jirrappreżenta lis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta. Paul Borcio Olivier qed jidher għal żewġ persuni li qed jgħidu li tilfu l-rabathom bejn sema u ilma meta ħarbu minn pajjiżhom. Wieħed mill-klijenti tal-ex-segretarju ġenerali nazzjonalista jgħix l-Olanda u l-klijent ieħor l-Iżvezja. Paul Borcio Olivier il-menta li pajjiżna mhux idaħħal immigranti u allega ksur ta' drittijiet tal-bniedem. F'April li għadda, Paolo Borcio Olivier flimkien mal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi preżentaw kwerela kontra s-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Prim Ministru u l-Brigadir. Bis-soldati tal-Armata spiċċaw taħt investigazzjoni u qed jiġu akkużati biqtil tal-immigranti. Akkuża li ġġor magħha pjena ta' omor il-ħabs. Bħalissa għaddej inkjesta maġisterjali fuq dawn l-akkużi. Jien wara li għamlu din l-allegazzjoni l-Għaqda Repubblika preżentat informazzjoni ġdida li gidbet l-akkużi li ġew preżentati fil-kwerela li fetaħ Jason Azzopardi u Paolo Borcio Olivier. Ġie rrappurtat li l-evidenza preżentata turi l-allegat sabotaġġ ta' dgħajsa tal-immigranti ma kien xejn għal proċedura normali li ssir dejjem biex jissalvaw in-nies bejn sema u ilma. Dwar id-denunzji li fetaħ Jason Azzopardi u Paolo Borcio Olivier, il-kap nazzjonalista Adrian Delija mhux biss ħareġ għonqu għal Jason Azzopardi iżda anke rrepeta l-akkużi. Intant wara li rappurtajna li Paul Borcio Olivier preżenta protest ġudizzjarju, fil-kjarifika li bat ammetta li fetaħ proċeduri l-qorti kontra l-Prim Ministru, il-Ministru għall-Intern u l-Brigadir, fisem dawn iż-żewġ persuni li ma jgħixux f'Malta. Fil-kjarifika li bat qal li l-proċeduri nfetħu mill-qraba tal-persuni in kwistjoni fl-operazzjonijiet ta' salvataġġ. Saħaq li l-allegazzjoni ta' ksur ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem qed issir mill-klijenti rispettivi tiegħu. Fil-kjarifika li bat l-ex-segretarju ġenerali nazzjonalista Paul Borcio Olivier sejjaħ il-protest ġudizzjarju bħala wieħed leġittimu. Skontu ir-rapportaġġ kien qarrieqi għaliex fl-ebda mument ma jingħad li l-protest ġudizzjarju ġie ffirmat minnu fil-kwalità tiegħu professjonali bħala avukat. Anki jekk dan huwa fatt, Paolo Borcio Olivier ma xtaqniex insemmu li kien segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li tul iż-żmien tiegħu fil-kariga spikkaw mumenti bħal meta bat email sensittiva biżball u taħt it-tmexxija tiegħu komplew jinħolqu djun kbar li ġabu l-Partit tal-Pjetà għal kubtejħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.